Iqirdu l-kultura ta' abbuż għax il-prattiċi li qed ixerdu din il-kultura ta' abbuż ta' poter u klijentaliżmu qed tpoġġi piż kbir fuq il-gvern u fuq il-poplu. Dan kien il-qofol tal-messaġġ illi twassal lill-Gvern mill-Kamra tal-Kummerċ meta nediet id-dokument ta' qabel il-budget li mistenni jitressaq fil-ġimgħat li ġejjin. F'dan id-dokument intqal li l-Gvern għandu jattwa politika ta' tolleranza zero quddiem kwalinkwe każ ta' abbuż, partikolarment minn dawk li għandhom responsabilità politika, għax propju minħabba dawn il-persuni qed ikun impattat ukoll is-suq tax-xogħol b'mod ġenerali. Il-Kamra qalet li dawn l-abbużi qed jiswew lill-poplu Malti miljuni ta' euro setgħu faċilment intużaw f'sistemi li jqirdu l-abbuż. Dan fid-dawl tal-aħħar rivelazzjonijiet mill-midja dwar frodi f'otjiet ta' benefiċċji soċjali mill-Gvern. Flus li skont il-Kamra tal-Kummerċ setgħu intużaw biex tissolva il-problema tat-traffiku f'pajjiżna u jkun hemm aktar investiment fl-infrastruttura filwaqt li jkun hawn immaniġġjar aħjar tal-iskart. Il-Kamra tal-Kummerċ tgħid li aktar mal-Gvern jieħu fit-tul biex isolvi dawn il-problemi, ir-reperkussjonijiet se jkunu ikbar. F'perjodu fejn kulħadd qed ikun affettwat minn żieda fl-inflazzjoni, dawn l-abbużi qed ikollhom effett ikbar fuq l-ekonomija ta' pajjiżna minħabba li qed iżidu n-nefqa pubblika u konsegwenza hekk qed jiżdied id-dejn tal-Gvern. Il-Kamra tal-Kummerċ tappella lil politiċi kollha sabiex jiġi eliminat il-klijentaliżmu u biex jaħsbu ftit fuq ir-reperkussjonijiet ta' emilhom. Kien hawn fejn l-isqarrija għamlet referenza għall-istatistika tal-Eurobarometer fejn 92% qalu li l-korruzzjoni tinsab madwar il-pajjiż kollu, b'76% tal-businesses urew ikoll it-tħassib tagħhom dwar il-korruzzjoni. Quddiem dan kollu l-Kamra tal-Kummerċ qed tappella biex fost oħrajn il-Gvern jiddiġitalizza b'mod sħiħ is-servizzi tiegħu b'sistema ta' tracking. Minn żmien għal żmien jinbidlu l-ħaddiema involuti f'applikazzjonijiet sensittivi. Ikun hemm aktar trasparenza fil-proċessar tal-applikazzjonijiet. L-NAO jiskrutinja l-kuntratti pubbliċi ta' ċertu valur u jkun hemm limitu fuq in-numru ta' persuni li jkollhom position of trust.